Mela ħanerġgħu naqraw s-salm milli rajnieh 3 ġimgħat ilu, Salm 11, u ħanipprova wkoll infehmulkom illum segwuni jiena naqra. Għad-direttur tal-kor ta' David. Fis-sit insib refuġju. Kif tistgħu tgħidu lil ruħi aħrab bħala għasfur lejl-muntanja tiegħek? Għax ara l-ħżiena jilwu l-qaws. Ilestu l-vleġġa tagħhom fuq l-ispaga biex jisparaw fid-dlam lejn il-ġust f'qalbu. Jekk il-pedamenti huma meqruda, x'jista' jagħmel il-ġust? Is-sit huwa fit-tempju mqaddes tiegħu. It-tron tas-sit huwa fis-sema. Għajnejh jaraw, xfar għajnejh jittestjaw lil-uliet il-bnedmin. Is-sit jittestja lill-ġusti. Iżda lil-ħżiena u lil dak li jħobb il-vjolenza ruħu tobodu. Jalla jibgħat xita ta' nases fuq il-ħżiena, nar u kubrit u riħ jaħraq se jkun il-porzjon tat-tazza tagħhom għax is-situ ġust. Ħobb il-ħaq, il-ġusti għad jaraw il-wiċċu. Amen. Laħwa, jekk ikollna qablu l-ħajja tagħna ma' ta' David, lussu. Kollha għandna l-problemi tagħna u kollha niffaċċjaw l-isfidi tagħna, però David il-ħajja tiegħu hija rakkuntata fit-tul ħafna fl-iskrittura u mhix xagħda. Kien familja ta' sebaħwa, u missieru apparentement qastant kien iġibu meta Samuel mar għandu biex junzjona sultan wieħed minn uliedu, għallu ebda wieħed minn dawn, għallu jaqgħu għandek xi ieħor, għallu għandu wieħed qed jirannaġġ. Għaż biss indenja li jiġborhom u David ġifi anke Alla ħatru bħala sultan imma dam ma beda jirrenja snin twal minħabba l-istinazzjoni ta' Sawl is-sultan qablu u il-ħafna attentati fuq ħajtu li naqraw dwarhom il-taħwit li kellu fil-familja tiegħu galor. Taħwit iswed. Il-gwaj li għadda minnu. U Alla inqeda b'dan il-bniedem għal qalbu biex iħallilna anke rekordjat l-esperjenzi tiegħu. F'ħafna mis-salmi li kitibhom u dan huwa wieħed minnhom fejn hawnhekk il-sħabu jew anke l-kunsulier tiegħu qed jagħtuh parir biex jaħrab, biex jiskampa. Probabbilment jista' jkun illi kitbu riżultat tal-ribellioni ta' ibnu stess Absalom jirribella kontra missieru biex jipprova jħoddu t-tron tiegħu. Tistgħu timmaġinaw il-qalb tal-missier x'jibqa' fiha. U dawna il-kunsulier tiegħu raw li s-sitwazzjoni hija tant gravi, tant kritika illi qalulu skampa aħrab. Taħu dan il-parir urġenti biex jaħseb għal ġildu. Aħna naraw illi ma' kull teddida li kien teddida anke ġurdin tal-imramma l-istin tiegħu huwa li jaħrab imur lura fit-toqba tiegħu. Dan is-salm illi rajtilkom nistgħu naqsmu f'żewġ partijiet. L-ewwel għandna il-parir illi taw il-kunsulier tiegħu lil David. Bażikament qed jgħidulu kun fuġittiv, aħrab. Iva, sħabu kienu iġibuh, kienu rispettawh, xtaqulu l-aħjar, però taħ parir biex il-ebbet lem. U kultant, irridu għadu attenti li il-parir li nirċievu anke mill-aħjar ħbib tagħna, irridu għadu attenti u miex pariri tajba jew le. Mill kif irreaġixxa David naraw li dawn il-ħbib tiegħu kienu fidili kommessi għalih, però kienu konfużi, kienu mħawda bħalu. Kienu mħawda u qegħdin jirraġunaw allura li isma' jekk is-soċjetà qed titfarrak u titkisser. Ġifi anke ibnek stess qed idur kontrik u għallu kontra l-gvern tal-pajjiż. X'nistgħu nagħmlu aħna? Illi issa ninsabu f'tant minoranza ċkejkna, x'nistgħu nagħmlu? Jekk il-pedamenti huma meqruda, x'jista' jagħmel il-ġust? Hija isa raġunament ta' nies illi qalbu maqtuwa, saru negattivi, m'għadhomx jaraw ċar. Frattant,
il-leħen ta' David huwa espress fit-tieni nofs tas-Salm. Fejn għandek il-leħen fiduċjuż tiegħu f'Jahwe. Is-Salm jibda fis-sit insib refuġju. Dik hija t-tema tiegħu. Dik hija d-dikjarazzjoni tiegħu. Le, mhux ħanaħrab lejn il-muntanja kif qed tgħidu li inti bħala għasfur tal-bejt li tant huwa mwerwer, li ħajbdu l-kaċċatur jew in-nassab. Le, fis-sit insib refuġju. David kien jaf illi huwa maħtur sultan minn Alla nnifsu u ried u ħass il-responsabilità li jibqa' jaqdi dmiru bħala sultan. Allura fis-sit insib refuġju. Alla huwa għal David u għalina il-ken esklusiv. U għal-ken wieħed, il-ken stabbli għalina il-koll. Anke meta nkunu persegwitati u maħbuta, din hija tema li tiġri matul ħafna mis-salmi. Salm 16 pereżempju, żommni o Alla, għax jien insib refuġju fik. David ukoll qed jitkellem hawnhekk. O ruħi int qed lis-sit, int il-mulej tiegħi, m'għandi ebda tajjeb ieħor minn għajrek. Ebda tajjeb ieħor. Il-dari, in-nies kienu jitkellmu dwar is-summum bonum, il-ġabra sħiħa tat-tajjeb. Aħna bħal David jridu ngħidu illi il-tajjeb kollu tagħna jinsab f'Alla. U allura Alla huwa dak illi kapaċi jeħlisna mill-biżgħat mit-twerwir fih insibu l-ken. Fih insibu l-ken tagħna. Ir-ruħ tagħna se tħossha sigura fih. U li Alla jistkennu fih. U rridu nitalmu din illi fl-emerġenzi li jinqalgħu matul l-omor ċkejken tagħna rridu istintivament il-ġurdien jiskampa l-toqba tiegħu, aħna nies dgħajfa rridu nsibu l-ken tagħna f'Alla l-mbierak. 222 sena ilu f'Malta kien hawn għada imqalba ħafna. Kien hawn il-Franċiżi, Napoleon invada lil pajjiżna bl-iskuża li rid l-ilma għal bastimenti tiegħu, ħalla ġgajta soldati taħt il-tmexxija tal-ġeneral Vaubois u dawn il-Franċiżi bdew jabbużaw bil-Maltin, riedu l-flus biex iħallsu l-soldati l-oħra u bdew anke jisirqu il-knejjes. U ovvjament il-Maltin meta tmissilhom l-idoli tagħhom joqomsu. U għamlu għal-Franċiżi, il-Franċiżi ovvjament beżaw u fejn sabu ken tagħhom, fejn sabu l-ken tagħhom? Ironikament fil-Belt Valletta. Il-belt hija mibnija bħala belt fortifikata illi għandha l-bibien tagħha imma jistgħu jingħalqu u minnu ġewwa u minnu barra. U l-Franċiżi hekk għamlu, issakru fil-belt u ħadd ma kien jista' għalihom. Ir-refuġju tagħhom. U kemm il-darba fis-salmi naqraw illi Alla huwa il-fortizza tiegħi, il-ken tiegħi, ir-refuġju tiegħi. Salmi ieħor jgħidilna kemm hija prezzjuża l-imħabba fidila tiegħek lejja u Alla u li il-bnedmin isibu refuġju fid-del ta' Gwenhajk. Ara xi stampa sabiħa din. Fid-del ta' Gwenhajk Alla bħalli kieku Alla huwa dik għajkla illi tifrax il-ġwiena fuq iż-żgħar tagħha, fuq il-frieħ tagħha u tkenninhom. Tkenninhom mill-maltemp, mis-sirġa tax-xemx bħalissa aħna għaddejjin minn sajf qalil u xfiera. U nfittxu nistkennu mix-xemx illi kapaċi tagħmlilna ħsara, kapaċi jekk tesponi jekk innifsek ħafna għax-xemx tqabdek melanoma, kanċer tal-ġilda u toqtlok. U allura n-nies sensibbli meta hemm bżonn ifittxu il-ken tagħhom. It-tema ta' das-salm allura hija l-konfidenza tal-ġust fil-mulejla tiegħu. Jemmen li Alla huwa omnipotenti, Alla huwa sovran u allura il-ħaġa sensibbli, il-ħaġa għaqlija għal kull wieħed minnu li Alla hija illi
irawwem fih konfidenza f'Alla. Mhux fina nfusna nerġa' ngħid aħna bħal ġurdien tal-imramma. Timidi illi ma niswew xejn. Il-konfidenza tagħna fil-mulej Alla tagħna. David jafda fis-sit bħala l-uniku pedament għal ħajtu. Niftakru kif bdieħ is-salm fis-sit insib refuġju. Ħajtu hija mibnija fuq il-mulej li titfakkarna ovvjament fil-tagħlim ta' Ġesu meta il-priedka tiegħu fuq il-muntana kif spiċċa. Għalilna il-raġel għaqli jibni d-dar tiegħu mhux fuq ir-ramel, ramel instabbli illi ħajtkaxkar mal-ħamla, imma fuq il-blat, fuq il-blat. U bħal David karattri oħra matul l-istorja naraw illi kellhom din il-grazzja illi jafdaw f'Alla. U jinvestu ħajjithom kollha, il-preżent u l-futur u l-eternità f'Alla l-imbierek. Naraw l-Abram per eżempju. Abram illi għallu oħroġ minn artek u minn fost niesek u mur f'pajjiż li nsa nurik. U nagħtihulek u mbierek il-min ibierekek u nisħat il-min jistrek. U Abram tela la kien jaf x'pajjiżu, la kien jaf fejn biet, la kien jaf kemm kbir, la kien jafu x'għamil jew le xejn. U frattant Abram li kien jaf li kelmu Alla investa ruħu fuq il-kelma tal-Alla. L-istess għamel Noè. Alla qallu ħanara id-dinja. Globalment. Dilluvju li jiksi il-globu kollu. U Noè għal-kem forsi ma kienx jaf il-dettalji rema jibni arka biex jisalva li hu nnifsu u koll il-familja tiegħu. L-istess ħaġa għamel Mosè. Mosè kien imrobbi f'kumdita kbira fil-palazz tal-Farawn l-ewwel 40 sena ta' ħajtu. Però wasal dak il-jum illi prefera li sofri tbatija mal-poplu tal-Alla li kienu l-sira fl-Eġittu aktarx milli gawdi id-dnub għal ftit ta' żmien. Mosè ukoll fada fil-kelma ta' Alla. Ekku, dawn l-eżempji kollha huma mogħtija lilna biex aħna nagħmlu bħalhom. Nies fidili, nies li sabu l-istabilità fil-ħajja tagħhom, nies li kienu maħbutin u assaltati u akkużati folot minn kollox iffaċċjaw. U frattant setgħu jgħidu bħal David fis-sit insib refuġju. David u għalina allura eżempju għalina l-Kristjan illum kif imissna nġibu ruħna fil-awġ. U l-awġ u trabil se jiġu. Għanħabta li forsi nibdew nispraw, naqtaw qalbna, naqtaw jiesna, naraw kollox jikraħ. Nibdew nitwarbu fil-ġemp. Is-sitwazzjoni kapaċi tkun severa, qalila anke fuq bażi minn ġurnata għall-oħra. Sal-bieraħ stess. Nikteb u nagħti parir il-wieħed illi fuq il-post tax-xogħol tiegħu huwa jien kollu tentat minn nisa, jien kollu. Tistgħu timmaġinaw din? Hu rrid jgħix ħajja fidila, imma fuq il-post tax-xogħol isib il-dik u l-oħra jittantawh. Kemm għandna bżonn li fis-sit insibu ir-refuġju tagħna. David huwa wkoll mudell kif nistgħu nargumentaw għal konferma tal-fidi tagħna. Aħna nemmnu l-Vanġelu u ninsabu fis-saltna tal-Alla, imma rridu nkunu konfermati fil-fidi. Ma nistgħux naffordjaw. Il-fidi tagħna iħalluha tperper, iħalluha ċkejkna, instabbli. Irridu kif talab l-Apostlu Pawlu l-Efesin illi nniżlu l-għeruq tagħna fi Kristu u nimbnew fuqu. Ħalli narfu l-għoli u l-font, il-wisa u t-tul tal-imħabba tal-Alla. Il-għaxek narfu din l-imħabba infinita il-bija Alla żarna, ebda ġibda oħra, ebda tentazzjoni oħra ma tkun tista' telbna. David hawnhekk kif jirraġuna
beda biex jgħid is-sit huwa fit-tempju mqaddes tiegħu, it-tron tiegħu fis-sema, għajnejh jaraw, x'farani jittestja. Dan huwa kollu tagħlim bibliku li David wieġeb lill-kunsullier tiegħu. Għalhom intom qegħdin tgħidu biex naħrab? Imma jiena naf min nemmen. Naf f'min hija l-fiduċja tiegħi. Issa ma jfissirx li David f'perjodi oħra ma kienx qalbu maqtuwata. Għaliex aħna għandna t-tlajja u l-inżul tagħna wkoll. Ġifieri kapaċi llum iħossuna fuq il-quċċata u għada jkollna nimxu fil-wiet ta' dell il-mewt. Imma anke David stess qal, anke ikolli nimxi fil-wiet ta' dell il-mewt. Ma nibża nibda ħsara għax inti miegħi. Alla Jahwe huwa il-refuġju ta' niesu. Irrid nirrealizza illi f'din id-dinja, f'dis-soċjetà li qegħdin fiha aħna, in-nies ta' madwarna ġeneralment ma jridux illi jkollhom x'jaqsmu mal-Alla il-ħaj u kelmtu la huma attirati leha u wisq inqas iridu jobduha. Soċjetà li bażikament qiegħda titħassar u da qegħdin ngħiduh mhux għax aħna negattivi, imma għax hija xi ħaġa evidenti din, hija xi ħaġa li tmissa b'għajnejk u tara tmissa b'idejk u tara b'għajnejk. Xi ħaġa li hija Ġesu sejħ il-soċjetà ta' żmienu nisel adulteru ħażin. Apparentament il-bniedem ma jitgħallem qatt. Hija soċjetà immorali, soċjetà adultera, soċjetà idolatra. Tadura ħafna l-lat oħra. Ma mhux Alla il-ħaj. Quddiem din ir-realtà ma nistgħux nollu jdejna jew bħal boxer fir-ring narmu x-xugaman u ġifieri ċedejna. Ma nistgħux nirriżenjaw. Alla tagħna huwa wisq kbir. Alla tagħna jeħtieġ li nsiru nafuh biex bħal David fih insibu il-ken u r-refuġju tagħna. Ma nistgħux nirtiraw mit-taqbida. Ma nistgħux nabbandunaw postna. Kollha kemm aħna. Alla tagħna ministeru x'naqdu, sewwekkija bħala mara tad-dar, sewwekkija bħala għalliem, sewwekkija bħala mekkanik, sewwekkija bħala sewwieq ta' xarabank. Kollha kemm aħna tagħna ministeru x'naqdu għall glorja tiegħu u ma nistgħux aħna sempliċement nitwarbu fil-ġenb jew bħalma kkunsiljaw il-ħbieb ta' David illi naħarbu. Kultant itina li kieku kont ngħix f'torri ta' lavori fejn ma jdejqna ħadd u ma jinbixna ħadd, imma dik mhix ir-realtà. Alla poġġina biex ngħixu f'dinja illi kontinwament tikkonfrontana bl-iskandli, bit-tentazzjonijiet, bit-tiġrib. Illi nirtiraw, illi nwarbu fil-ġenb qatt mija reazzjoni korretta. Imqar Elija kien profeta kbir, profeta fidili Alla. Imħeġġeġ għal Alla, għallu jinbiss bqajt illi għandi l-biża' tiegħek. U Elija meta kellu dak il-konfront mal-qassisin ta' Baal fuq il-Muntanja Karmel, tajjeb u nexxielu jeqridhom kollha kemm huma, tant imbagħad tnajxa, tant sar timidu, il-ħarab fid-deżert, ħarab. U Alla feċċu sabu. U korreġieħ. Għallu li il-ministeru tiegħu kien għadu ma spiċċax. Irridek tibqa' servini anke f'soċjetà illi hija idolatra. Alla restawrahu saħħu u taħ li jkompli fil-korsa profetika tiegħu. L-istess għamel ma' Pietru, sa nsemmu ħafna każijiet oħra. Pietru apparentament Ġesu minn kmieni għallu millum il-qudiem int se tibda taqbad in-nies, ħanamlek sajjiet tan-nies. Però Pietru qabel ma Ġesu kien mislub ċaħdu 3 darbiet u Pietru probabbilment ir-raġuna għal dasek. Minix kapaċi. U l-isħabu għallilhom ħammu nistat jiena. Ħammu nistat. U 6 oħra minn sħabu marru mija u jistadu ma qabdu xejn dakinhar, mhux kombinazzjoni. Mbagħad raw il-Ġesu fuq ix-xatt. U bil-ħut fuq il-maġmar u għallilhom ejjew kulu tfal, ejjew kulu. Bat wara li kielu mar u tkellem ma' Pietru għallu
قال له شمون بن جواني تحبني انت اكتر من داون؟ وبيترو قال له مولاي انت عارف نحبك تحبني انت اكتر من داون؟ بيترو في الاخر انفقع 3 دربيت سقسير. jekk aħna ma ndurux li Alla, jekk aħna ma fitxux illa Alla jfittex lilna. Jekk aħna ma nqorbux leh, hu joqrob lejna. Għax Alla ma jiksirx il-patt tiegħu. Alla li se jħilna, se jżommna u jrid jurina li hu il-fortizza tagħna. Hu il-ken tagħna. David, bħal David iridu nitalmu il-pedament tagħna mhuwiex xi ħaġa illi l-ħżiena kapaċi irduh. Il-kunsullieri tiegħu hekk qalu jekk il-pedamenti huma meqruda, x'jista' jagħmel il-ġust? Well, il-ġust jibqa' jafda falla il għaliex jaf illi d-dritt u s-sewwa mhumiex kwistjoni ta' minoranza jew maġġoranza. Mhix kwistjoni ta' vot. Illi aħna l-bnedmin demokratikament issa nivvutaw x'inhu tajb u x'inhu ħażin. Jew nivvutaw li mu Alla l-veru li huma l-allat folz. Ħajti u l-futur tiegħi huma msejsa fuq il-karattru affidabbli tagħna. Huwa karattru li tista' tafdah. Alla urina minhu u kif inhu fil-paġna tal-Skrittura. Kellimna permezz tal-profeti, kellimna speċjalment permezz ta' ibnu, illi saħansitra qal min jara lili, jara l-Missier. Min jara lili. Alla huwa Alla ta' integrità illi jonora kelmtu. U kelmtu hija dik illi fuqha kollox jittendel. Trid li tkun sikur f'ħajtek, aqbad sħiħ ma' kelmtu. Aħna nkantaw ninsab wieqaf fuq wedit li ma jfallux, tul iż-żminijiet ħajidwu t-tifħiriet, glorja nkanta l-Alla fis-smewiet, ninsab wieqaf fuq talla il-wediet. Il-weda tiegħu hija li ma jitlanqat, avolja eżerċtu jikkampja kontra tiegħi jien mu nissemmix se nibża, jgħid l-istess David f'Salm 27. Avolja il-baħar ikun jibla l-art, aħna mhux se nitwerru. Għaliex għax nemnu illi Alla ma abdikax it-tron sovran tiegħu. Alla huwa s-sultan etern, it-tron tiegħu huwa stabbli, David jgħid it-tron ta' Jahweh huwa fis-sema. U allura ebda tiran, ebda inġust, ebda politiku, ebda potenza terrestri mi kapaċi tmiss imqar it-tron talla, għax it-tron talla huwa fis-sema. Jerry Bridges, awtur Kristjan tal-prima klassi, fuq hekk jgħid dan ara. Din l-essenza tas-sovranità talla. Ġi Alla illi għaxu Alla jagħmel kif joġbu u kull ma jagħmlu sew u ġust u b'mod qaddis. L-indipendenza assoluta tiegħu illi jagħmel kif joġbu u l-kontroll totali tiegħu fuq l-azzjonijiet tal-kreaturi kollha tiegħu ebda ħlejqa persuna jew imperu mhuma kapaċi ifixklu ir-rieda tiegħu jew jaġixxu l barra mill-konfini tal-volontà tiegħu. Ġifieri bħal David għaraf illi qal kemm hemm din il-minaċċa kontra ħajti. U s-sens komun kważi jgħid jaħrab kif qalulu ħbiebu. David kien jaf illi anke n-nies illi oboduna u jridu ifixkluna dawn ukoll jinsabu taħt il-kontroll sovran tal-Alla. Alla huwa s-sultan sovran huwa wkoll l-imħallef suprem. Huwa l-imħallef suprem u l-ħellies ta' niesu. David ikompli jgħid is-sit u fit-tempju mqaddes tiegħu. it-tron tas-sit huwa fis-sema. Is-sit huwa fit-tempju mqaddes tiegħu. Ara ma naħsbux li Alla tilef jew naqaslu il-gvern fuq din id-dinja. Id-digriet tal-Alla, id-digriet etern tal-Alla hija tiseħħ. Hija tiseħħ. Ħabakuk kien profeta
konfuż. Kien jaf illi l-Babilonjani l-armata tal-Babilonja kienet waslet biex tinvadi l-pajjiż. U l-Alla għallu kif jista' jkun? Ħatħalli dawn in-nies ħżiena jinvaduna u jeqirduna. U Alla għallu l-ġust jgħix bil-fidi. Il-bniedem ġust jgħix bil-fidi, Afdani qed jgħidlu Afdani. U finalment jgħidlu il-mulej qiegħed fit-tempju mqaddes tiegħu ħatiskot qudiemu l-art kollha. Aħna fuq kollox jridu nisktu qudiemu. Isktu u kunu għafu li jien Alla. Meta nitilfu l-viżjoni ta' Alla, meta maħniex qegħdin nitawmu fil-kelma tiegħu biex ruħna tibqa' imxappa bil-verità tiegħu. Ovvjament, il-konflitti jinqalgħu ħanibdew nitgerxu minnhom. Ħanibdew naqgħu nċedu għalihom. Rridu nżommu qudiemajna t-tron tas-sit huwa fis-sema. Alla huwa trascendenti. Jiġifieri. Alla huwa mhux biss fl-univers ma lilin mill-univers. Alla f'kategorija għalih biex ngħidu hekk. Elevat floli illi anke l-anġli fis-sema jgħattu wiċċhom qudiemu huma u imuh. U Alla inkomprensibbli bla qies fil-fehma. Wa li lim id-dinja u frattant jeżerċita ħakma sofrana mhux biss fuq ix-xitan u d-demonji, mhux biss fuq il-bnedmin, ma anke fuq id-dud tal-art. Alla għandu ħakma sofrana u totali fuq l-art u f'kull ma jiġri fija, kull ma jiġri fuq l-art. Waskont il-pjan Alla. Għajnejh jaraw, jgħidilna David, xfar għajnejh jittestjaw il-lulit il-bnedmin, is-sit jittestja l-ġusti. Iżda l-ħżien għal dak li jħobb il-vjolenza ruħu bodu. Allura trascendenti, huwa wisq merfuħ u li minna. U frattant, huwa interessat intimament f'kull ħaġa li tiġri, f'kull azzjoni tagħna, f'kull ħsieb li għaddi minn moħħna. Interessanti kif David qed jgħid is-sit jittestja lill-ġusti. Il-kunsillier għalilhom isma' jekk dan huwa test minn Alla, u infatti qed nara huwa test minn Alla biex nara Alla jridni nurih bil-provi, bl-evidenza illi hu l-ken tiegħi. Mhux il-muntanja, naħrab fil-muntanja. Is-sit jittestja lill-ġusti. Miegħu għandna x'naqsmu, le allura miegħu għandna x'naqsmu. Is-sit jittestjana biex jislet minna xejn f'qalbna. Faċli ngħidu il-mulej nħobbu u nobdieħ. Imma meta il-modija tiegħek issir raffa u mħarbta, tibqa' mhix id-dritt. Tibqa' mhix id-dritt. Għandna l-każ ta' Abram, każ klassiku, meta Abram Alla wedu tarbija meta kellu 75 sena u tajlu meta kellu kważi 100 sena, ara kemm dan mistenna għalija. U allura Eżak il-ibnu kien il-maħbub tiegħu, kien ħobbu. Frattant Alla qallu illi aqbad it-tifel tiegħek, li inti tħobb. U muru u offrih bħala sakrifiċċju lili fuq il-muntanja se nurik. X'test dak? L-għada fil-ħodu Abram rema l-ħmar, qabad it-tifel, żewġ qaddejja tiegħu u telaq. U x'imkien ħa joqtlu l-ibnu. U kien ħa joqtlu għax kien jaf Abram illi anke jekk ħalli joqtlu Alla kien qajjimulu mill-mewt għax qal bnislek jitbir kull ġnus kollha. Kien liben tal-weda u Alla ma setax iħalli l-weda tiegħu taqa' mal-art. Meta kien ħa joqtlu l-anġu tal-mulej derru qallu la tmiċċ idek fuq it-tifel u tagħmillu xejn għax naf issa. Qed turini issa bil-provi qed turini, naf issa illi tibża minn Alla billi rajt li ma ċaħħatnix minn ibnek liben waħdini tiegħek. Meta Alla joħdilna dak li huwa għażiż għalina. Xi wild minn tagħna.
أمك jew missierek, saħtek, kif tirreaġixxi? Kif tirreaġixxi? Lesti nagħtuh l-aħjar li għandna u li s-sinifikat ta' ħajjitna huwa miġbur propjament f'Marti pereżempju. Jew tista' semmi li trid. U l-mulej ċaħdek minnha. Is-sit jittestja lill-ġusti. David għarafa din u ried li iva li hu juri li r-rabta tiegħu ma' Jahwe hija rabta ta' vera. Rabta ta' vera. Meta f'sitwazzjonijiet mid-dera impossibbli, meta jiġu dawn sitwazzjonijiet, rrid nibqa' nħaddem il-fiduċja tiegħi fih, fiduċja filjali. Xiġifieri filjali? Fiduċja bħal ta' tifel ċkejken. Inti ma tifhimx, ma tafx u dajjef wisq. U allura inħeba fih. Sib il-kent tiegħek fih. Hekk u hekk biss nkunu kapaċi nterqu l-qudiem bil-lubija. Bil-lubija. Luteru ma kellux għalfejn jaqta' qalbu meta l-imperu u l-kristjaneżmu ta' żmienu kienu korrotti għal kollox. U frattant qal illi jekk ma tikkonvinċunix li għandi żball mill-iskrittura jiena mhux se nirtira dak li għallimt u hekk Alla jgħinni. Il-fiduċja tiegħu kienet falla. Ħallilna dik l-anja tiegħu fortizza soda u Alla tagħna sur sħiħ li qatt ma jċedi. F'nofs l-arar insibuh. Jista' jiġi x'jiġri. Alla huwa ta' min jiftaħ. Il-fiduċja tagħna fih. Hemmhekk qiegħda, imma jeħtieġ tikber. Għalax nafu li dawn il-provi kbar tal-ħajja. Jekk għadna maltqajna ma' bdew waħda minnhom, se tiltaqa' magħha xi darba oħra u se tiltaqa' magħha Alla rrieda u se taqtak minn saqajk. U se turi l-karattru vera tiegħek imbagħad. Se turi vera minn int, vera minn int. Il-fiduċja tagħna trid tikber u tissaħħa tgħidu li kif nista' jiena mhux biss nafdaħ Alla għal maħfrat nobieti, diġà qed nagħmel hekk. Imma wkoll għal affarijiet kwotidjani minn ġurnata għall-oħra. Minn ġurnata għall-oħra, is-sitwazzjoni tiegħi fil-familja, il-qagħda tiegħi fuq il-post tax-xogħol, mal-ġirien tiegħi. Kif se tikber, kif se tissaħħaħ ittma' l-fidi tiegħek bil-kelma qazza tiegħu. L-istess David li kiteb dak is-salm mhux ta' b'xejn illa qal fis-sit insib refuġju. Il għaliex bħala sultan id-dover ta' sultan ludi tafu x'kien l-ewwel ħaġa meta jitla fuq it-tron tiegħu. L-ewwel ħaġa kellu jagħmel kopja tal-liġi ta' Alla għalih innifsu, jiktibha hu fuq il-parċmina biex insomma miegħu waqt ir-renju u l-amministrazzjoni tiegħu biex kull darba jikkonsulta l-liġi ta' Alla ħalli jmexxi sewwa u jmexxi ġustament. David kien iħobba l-liġi ta' Alla. Dak li Alla tkellem permezz ta' Mosè, permezz tal-profeti. F'wieħed mis-salmi tiegħu Salm 19 jgħid il-liġi tal-mulija perfetta u taħji r-ruħ. Ix-xhieda tal-mulija sewwa u tagħmel għaref lil-belini, lil-minu baħnan ġifieri. Tagħmlek għaref. Il-preċetti tal-mulej huma dritti, iferħu l-qalb il-kmandament tal-mulej wasafi u l-għajnejn idawwal. Kif tratta il-Bibja tiegħu David. Illi fija sab l-erf, l-illuminazzjoni, id-direzzjoni, it-treġija għal ħajtu kollha. Ħajtu kienet propjament fide Alla. U da kollu Alla qed isejħilna biex ngħixuh fejn il-ħażen huwa lampanti, fejn il-ħażen huwa mifrux, fejn nies illi anke jekk jippużawlu ma tajbin huma b'dik il-reliġjożità ipokrita illi tinduna kif jitkellmu tinduna. Dawn mhux vera jemmnu f'Alla. Dawn mhux vera qegħdin jafdaw Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħhom. Qed jafdaw fit-tjieba u fil-moralità tagħhom ma żgur mhux Ġesu Kristu.
Uridu nagħmlu ma' dan nies, is-sitwazzjoni hija mifruxa madwarna u rridu niftakru, Iżomm qudiem għajnejna finalment se jiġri finalment fl-istorja ta' id-dinja mqalba. X'ħajġri? Il-ġudizzju finali. Is-Salmi sikwit ipoġġu qudiemna il-ġudizzju. Alla huwa mħallef ġust. Alla huwa mħallef ġust. Vers 6 jgħidilna Jalla jibgħat xita ta' nases fuq l-ħżiena. Nar u kubrit u riħ jaħraq se jkunu l-porzjon tat-tazza tagħhom. Jaħasra il-ħżiena. Illi ttantawna, illi pruvaw jagħmlulna l-bsaten fir-roti, li pruvaw ifixkluna, jaħasra għalihom. Xita ta' nar u kubrit u riħ jaħraq. Hemm lest għalihom. Ovvjament, David qed jikteb poeżija, ma l-poeżija tfisser xi ħaġa. Il-poeżija tfisser xi ħaġa. Tfisser illi Alla għandu kastik, retribuzzjoni merfuwa għal dawk illi jopponuh. It-tazza tal-porzjon tagħhom, bħal m'hemm it-tazza tal-barka, David f'Psalm 23 jgħidilna rasi titlikli biż-żejt, it-tazza tiegħi tfur qed jgħidu. It-tazza Alla tant birku li t-tazza tiegħu kienet tfur bil-barka. Imma wkoll hemm it-tazza tal-għadab tal-Alla. Hemm it-tazza tal-għadab tal-Alla, tal-korla tal-Alla kontra kull ħażen. Salm 75 vers 8. Għax fit il-mulej hemm biqja u l-inbitu qawwi u mħawwar sewwa u minna jisqihom lill-ħżiena. Il-ħżiena kollha tal-art ikollhom jixorbu minna sal-aħħar qatra. Diskors tal-waħx li għandu jġibna sobri li nitlu fina nfusna. Min jixtieq ikun fiż-żarbun tal-ħżiena? Min kapaċi jaffaċċja l-Alla illi la jixxaħħam u lanqas juri favoritiżmu. Alla tal-ħaq, Alla tal-ħaq. L-aħbar it-tajbi din illi Ġesu ħa it-tazza tal-għadab tal-Alla u xoroba u minn flokna. Fl-ort tal-Ġetsemani, Ġesu f'dik il-diqa tiegħu l-Alla talbu jekk jista' jkun warra bdiet tazza minni, ma mhux l-ritjen, l-tritjet. Walla ħalli jixroba it-tazza. U Ġesu xoroba sal-inqas qatra biex dik l-istess tazza Alla jimliha bil-barka tiegħu biex aħna nixorbu minnha. Sabiħa. Dak huwa l-Vanġelu. Illi Ġesu ħal kastik minn flokna biex Alla jkun jista' iberikna bil-maħfra tiegħu. David kompli jgħidlu l-Alla għax is-sit huwa ġust. Iħobb il-ħaq, il-ġusti qatt jaraw il-wiċċu. David għandu tama. Ma nistgħux ngħixu mingħajr tama. L-importanti però li t-tama tkun waħda ġenwina. It-tama, n-nies jittamaw f'kollox, vera f'kollox jittamaw. Kulħadd għandu t-tama tiegħu. Kulħadd għandu il-verżjoni tiegħu tal-ġenna u kif tmur il-ġenna kulħadd għandu l-verżjoni tiegħu. Tama waħda bis-sem. U dit-tama hija miġbura f'Ġesu Kristu. Pawlu se jaħlu Ġesu Kristu it-tama tagħna. U m'hemm ebda tama oħra. Il-ġusti qatt jaraw il-wiċċu. Alla qatt jagħmel il-preżenza tiegħu magħrufa lilna il bħalissa nimxu fid-dlam. Ma provdina fanal, Alla tagħna fanal, musbieħ, kelmtek musbieħ għar-riġlejna dawl għal-modija tagħna, vera? B'dak id-dawl kapaċi naraw fejn hija t-tama tagħna. Ir-refuġju tagħna, ir-refuġju mill-ġudizzju li ġej. Pawli jgħid lill-Tessalonkin illi intom ilqajtu l-Evanġelju. Dortu li Alla mill-idoli tagħkom biex taqdu l-Alla ħajju veru u biex tistennew mis-sema l-ibnu li uqajmu minn bell-imwiet. Ġesu illi ħlisna mill-għadab li ġej. Trid tiskappa l-kastik meritat tal-Alla fuqek, kif tista' tskappaħ? Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. U dawk illi il-tama u l-fiduċja tagħhom hija fih kapaċi jħarsu l-qudiem u bħal David jgħidu il-ġusti qatt jaraw il-wiċċu.
Għad taraw iċ-ċall inti? X'raġunament tittini il-għala ħataraw iċ-ċalla? Ġesu. L-unika tweġiba Ġesu u daqshekk. Ġesu illi huwa l-ħaruf tal-Alla illi jneħħi d-dnub tad-dinja biex Alla jkun jista' iberikna. Alla tjagħmel il-preżenza tiegħu magħrufa lilna bħalissa għaddejjin iva mill-prova. Fil-qawmien però fl-aħħar jum din it-tama se tkun realizzata. Tama li naraw ċalla. L-antiku nisajħula il-viżjoni beatifika. Meta ir-ruħ tagħna, il-persuna kollha tagħna titenna feliċità indeskrivibbli għax naraw l-Alla, dak li ħalaqna. Sant'Ustin jgħid illi il-premju tal-fidi, il-fidi tara dak l-affarijiet illi ma jidrux. Qegħdin nitkellmu dwar Alla inviżibbli. Però l-premju tal-fidi huwa li naraw dak li aħna nkunu għamilna fih. Naraw l-Alla. Imberkin dak li ma safja f'qalbhom għax għad jaraw l-Alla. Ġesu iwedna, għad jaraw l-Alla. Ekku, meta nirrealizzaw illi il-darba konna imbedi minn Alla. Darba konna frustieri għal saltna tiegħu. Konna mingħajr tama u mingħajr Alla f'din id-dinja. Ma Pawli jgħidilna missa fi Kristu Ġesu. Intom li darba kontu l-bogħod ħafna, issa sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Hemm hija l-fiduċja tagħna. Id-dem ta' Kristu li jaħsilna, li ġustifikana, id-dem ta' Kristu li jagħtina dħul liberu fil-preżenza tagħna. Dik hija t-tama tagħna. Dik hija t-tama tagħna. Bħal David allura ejjew nonoraw il-Alla. U mhux nitnajxaw, mhux nihbew, mhux nibżgħu minn delna. Il-periklu hemm. Imma min jibgħatu l-periklu? Min? Alla. U Alla tittestjana biex aħna nuruh illi l-fiduċja tagħna jaqgħu fil-wliet Alla jistkennu fih. Amen.